Permezz ta' ittri mibgħuta lilha u l-klijenta tagħha Deborah Xkembri saret taf li tnaqsilha parti sostanzjali mix-xogħol tagħha bħala avukat. Ir-raġuni mogħtija minn dak li jitqies bħala l-Prim Imħallef tal-Qorti tal-Knisja, Monsinjur Sajt Pullicino, kienet li fil-kampanja referendarja Xkembri għamlet argumenti kontra l-liġi tal-Knisja u għalhekk ma setax taħdem iżjed fil-qorti tagħha. Din id-deċiżjoni kontra Xkembri, avukat tal-familja, ittieħdet minkejja li kienet taħdem f'din l-istituzzjoni anke man-naħa tal-Kurja. Nħoss li hija inġusta ħafna fuqi, però inħoss ukoll li m'għandix inħossni pressured b'daqshekk biex nieqaf. Jiena se nkompli mill-kampanja tiegħi kif għamilt s'issa. Il-konferenza tal-aħbarijiet issejħed biex il-moviment favur l-introduzzjoni tad-divorzju ifhem lill-poplu x'inhija relazzjoni bejn il-Knisja u l-moviment le. Wara li ħareġ fil-pubbliku kif il-Knisja li qabel il-kampanja qalet mhux se tagħmel l-ebda kruċjata qed tgħin lill-moviment kontra d-divorzju bi flus u proprjetà. Il-Knisja qiegħda tmur oltre l-limiti tagħha li tinforma. Imma issa qed tagħmel pressjoni u naħseb li hi pressjoni inġusta fuq in-nies biex tappella għas-sens tagħhom ta' biża'. Jiġifieri din m'għandix tkun. Ġie kwotat ukoll il-Katekiżmu Uffiċjali tal-Knisja Kattolika li bil-kontra ta' dak li ħafna jaħsbu jgħid li jekk id-divorzju jibqa' l-unika soluzzjoni li tiggarantixxi drittijiet legali u l-ħarsien ta' tfal, dan jista' jkun ittollerat u ma jikkostitwix offiża morali. Minnaħa tiegħu Michael Falzon spjega kif il-Knisja Kattolika f'pajjiżi barranin saħansitra titlob id-digritt ta' divorzju ċivili qabel jinbdew il-proċeduri għall-annullament.